Fl-MFCC ta' qal infetħet il-William Sejħa Game and Country Expo, attività li tlaqqa flimkien aspetti soċjo-kulturali, kummerċ u sport. Din il-wirja miftuħa matul tmiem din il-ġimgħa hija l-ikbar waħda tat-tip tagħha fl-Ewropa u ġġib flimkien persuni f'dan il-qasam minn pajjiżi differenti. Il-Game Expo hija fiera li testendi lil mis-suġġett tal-kaċċa iżda tinkorpora fiha oqsma oħra fosthom attivitajiet li jsiru fil-kampanja bħal sajd, hiking, paintball u camping fost oħrajn. L-FKNK ħabret ukoll li se tkun qiegħda toħroġ ktieb miktub mill-awtur Taljan Federico Cusimano bl-isem Hunting Safety li l-lan tiegħu huwa li jkun hemm aktar informazzjoni fost dawk li jħobbu din il-passjoni sabiex ikun hemm aktar sigurtà. Dan il-ktieb se jiġi mqassam lill-kaċċaturi kollha liċenzjati f'pajjiżna. Jiena nispera illi ħajati turija tal-importanza enormi li aħna qed nagħtu lejn is-sigurtà. Inti toħroġ għall-kaċċa, kollok ħafna affarijiet fuq moħħok li huma għandhom x'jaqsmu mal-ambjent, mal-kaċċa u hekk, però waħda mill-iktar affarijiet importanti li rridu nżommu f'moħħna bħala kaċċaturi hija li aħna nġorru arma. Il-wirja ġiet miftuħa mis-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri fejn min-naħa tiegħu qal li din l-attività se tgħin biex tikber l-ekonomija f'dan il-qasam f'pajjiżna peress li tagħti ċans lill-intrapriżi f'dan il-qasam ikomplu jikbru. Fid-dawl li kull ma jmur il-kaċċatur u nassabet jirrispettaw aktar il-liġijiet, is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri qal ukoll li se jkun hemm reviżjoni tal-multi fuq il-kaċċa u l-insib f'pajjiżna. Jidher li s-settur il-komunità tal-kaċċa qiegħda timxi dejjem aktar skont ir-regolamenti u naħseb wasal iż-żmien issa sabiex parti mill-multi jiġu dekriminalizzati u jitnaqsu sabiex ikunu aktar ġusti u ma nibqgħux inħarsu lejn il-kaċċatur u n-nassab bħala kriminal.